Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment u l-flus li ġenera fl-aħħar 6 snin qed jiswew Mitqlu Deheb Fiż-Żmien Il-Pandemija. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-IIP Muscat spjega li fost l-oħrajn dawn il-flus se jintużaw biex il-banek ikunu jistgħu ikomplu jagħtu s-self. Minn dak kollu li faddalna mill-programm ta' ċittadinanza qed ngħidu prattikament 600 miljun. Dak huwa wieħed mill-fondi li qed nużaw biex nagħmlu tajjeb mal-banek sabiex il-banek jgħinu u jwieznu f'din is-sitwazzjoni. Ġifieri il-Gvern fid-diskussjoni li kellu mal-banek uża dawn il-flus infadlin biex nużawhom bħala biex jagħmlu tajjeb mal-banek ħalli jkunu jistgħu jagħtu is-self u jagħtu n-nifs li hemm bżonn il-familji u n-negozji tagħna. Dan mhux l-uniku mod kif il-Gvern qed jaħseb biex juża dawn il-flus għal għajnuniet speċifiċi lill-poplu. Illi nagħtu iktar flus, iktar likwidità direttament fil-kaxxa ta' Malta issa biex dawk il-flus ikunu jistgħu jintużaw b'mod dirett fuq l-għajnuniet li qed nagħtu lil kulħadd. U infatti fix-xhur li ġejjin flok ħan ikkontribwixxu fil-kaxxa ta' Malta ma' 30 miljun ser nagħtu 80 miljun, jiġifieri 50 miljun iktar minn dak previst. Dan se jien il-Gvern ikompli joħroġ b'miżuri li jagħtu wens il-familji l-ħaddiema f'dan iż-żmien ta' sfida. Hawnhekk, għal Muscat, joħroġ l-għaqal tal-Gvern illi fassal dan it-tip ta' programm. Qed naraw li ħafna iktar pajjiżi Ewropej f'dan il-mument qed iħarsu lejn dawn it-tip ta' programmi għax qed jaraw li kemm huma utli, kemm jagħmel sens li jkollok dawn it-tip ta' programmi in place. Ovvjament il-programm tagħna kif użajnieh fis-snin illi għaddew il-fatt li anke konna bil-għaqal kif nużaw dawk il-flus issa din f'pożizzjoni illi qed nużawhom sabiex nagħmlu tajjeb f'mument fejn tassew hemm bżonn. Is-Segretarju Parlamentari Muscat innota kif il-kritika tal-Oppożizzjoni għal programm ta' ċittadinanza b'investiment issa inbidlet f'appell kontinwu biex il-Gvern juża dawn l-istess flus. Min kien l-ewwel li kienet jikkritika tal-programm qed jiġi fuqna biex jgħidilna biex nużaw dan il-programm biex inkomplu inwieznu l-ekonomija tagħna. Allura hemmhekk tara l-viżjoni li kellna meta fassalna dan il-programm, il-fatt li qed nagħmlu ċara li dal-programm ser jibqa', ser inżommuh dan il-programm għax minn dan il-programm ġid biss qed joħroġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.